Sa nofs Lulju l-Partit Laburista se jkollu deputat mexxej ġdid tal-affarijiet tal-Parlament. Il-persuna maħtura f'din il-kariga sservi wkoll bħala deputat Prim Ministru. Il-ħatra li tħallit vakanti minn Lewis Grech se tkun determinata fil-votazzjoni tal-ġimgħa 14 ta' Lulju mid-delegati tal-Partit Laburista wara li titlaq għal konferenza ġenerali straordinarja. Il-Partit Laburista se jkun qed jilqa' nomini għal ħatra ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament bejn it-tlieta 20 ta' Ġunju fl-10 ta' filgħodu u l-ħamis 22 ta' Ġunju sas-6 ta' filgħaxija. Matul l-istess perjodu se jintlaqgħu nomini għal karigi kollha eletti tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, ġifieri ta' President, Viċi President, Segretarju Organizzattiv u Segretarju Internazzjonali, hekk kif mitluba mill-Istatut tal-Partit. L-Istitut jirrikjedi wkoll li jsir vot sigriet ta' fiduċja fil-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat u fid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Chris Cardona. Il-Konferenza Ġenerali Straordinarja se tibda titlaq għal-ħamis 13 ta' Lulju fejn se jkun hemm diskors mill-Prim Ministru li mistenni jniedi l-prijoritajiet ta' ħidma tal-Gvern ġdid għall-ewwel parti ta' din it-tieni leġislatura. Dakinhar u l-għada il-ġimgħa 14 ta' Lulju isiru l-votazzjonijiet kollha. F'każ li jkun hemm aktar minn żewġ kandidati għal ħatra ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u ħadd mill-kandidati ma jikseb il-50% u wieħed tal-voti validi midfuqa, isir votazzjoni oħra bejn iż-żewġ kandidati li jkunu kisbu l-ogħla numru ta' voti l-għada is-Sibt 15 ta' Lulju.